L-għodwa tajba u merħba bikom u grazzi tal-li naqattu magħna sabiex intellaw din il-polza għal dawk fostkom li applikajtu mill-Lasri. Natikom merħba għal din sessjoni l-lun id-9 ta' Marzu għadhom kif daqqu l-11. Il-programm l-agenda ta' dolodu ta' din il-laqja qasira se nagħmlu tal-baċ kejkna. Ninformakom dwar l-aħħar l-iżviluppi intellaw il-polza u mbagħad inċemplu lil dawk li jkunu ġew fuq quddiem. Se nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Qegħdin fix-xahar ta' Marzu dalwaqt ikonna l-festa ta' San Giuseppe. Din is-sena l-Papa xtaq ukoll li niftakru f'San Giuseppe b'mod partikolari u dedika propju lil San Giuseppe. Għalhekk nixtieq li nitolbu lil dan il-qaddis li ħaħsib il-familja imqazza, ħaħsib il-Martu Marija lill-Ibnu Ġesu sabiex jieħu ħsiebna wkoll mis-sema, speċjalment f'din il-pandemija u anka lilna lkoll u b'mod partikolari għal dawn it-tfal li għad iridu jikbru jiżviluppaw. Nitolbu mela flimkien lil San Giuseppe u nitolbu kif għallimna Ġesu stess, Ibnu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, u daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Nistgħu nsellmu wkoll il-Sitna Marija, il-mara tiegħu, u nitolbu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja memnija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. San Giuseppe itlob għalina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzi tal-li qegħdin magħna, Sinjuri, u grazzi tal-li wkoll iltqajna nhar il-ġimgħa flimkien u kellna dik il-laqgħa fejn spjegajna kif se nipproċedu llum u intom urejtuna wkoll id-diffikultajiet tagħkom u s-sitwazzjoni li nsabu fiha. Nixtieq nirringrazzjakom tal-kollaborazzjoni tagħkom tal-li kulħadd kollha kemm intom battulna scan tal-ID card tagħkom. U nikkonferma li kollha kemm intom mill-Lasri. Għalhekk m'għandniex diffikultà biex kulħadd jibqa' fuq il-lista u ntellaw il-polza bejnietkom. Kif intom tafu, għandin nimxu mar-regolamenti li ġew ippubblikati li fihom ġie determinat li 3 postijiet jiġu merfuqa għar-residenti tal-Lasri. Din is-sena ħaġa li ma ġratx f'għexieren ta' snin, ġrat din is-sena li kellna iktar minn 3 applikazzjonijiet u għandna 5. U għalhekk se jkollna ntellaw il-polza tal-lum. Nixtieq ninformakom qabel ma ngħaddu għall-polza li tistgħu iċċemplu hekk ikolkom xi diffikultà fuq in-number 77865241. 77865241 sewwa. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Media Center li qed jagħmel possibbli dina t-trasmissjoni u l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja li qed jgħinna f'dan ix-xogħol u lill-ħbieb tiegħi li jaħdmu fl-uffiċċju ta' dħul ġewwa fl-uffiċċju ta' dħul tal-Knisja, ġewwa dħul fl-iskejjel tal-Knisja li ppreparaw ix-xogħol kollu għal din il-laqgħa. Kif tafu aħna ma jfissirx illum mhuwiex it-tmiem ta' kollox sewwa, dan il-proċess huwa twil, relattivament twil, u kif ippubblikajna fil-ċirkulari li bagħatna lil kulħadd fil-għadbaqa xi postijiet, jiġifieri llum min ma jħux post Lasri se jieħu sehem ukoll fil-polza li qed nagħmlu fl-24 ta' Marzu sewwa, tistgħu tidħlu dikinhar fl-24 ta' Marzu tingħaqdu magħna propju fuq dan l-istess sit u bl-istess mezzi u dikinhar intellaw polza u dawk li tieħdu sehem fiha wkoll. U aħna għadbaqa dawn il-postijiet. Dawn kemm batuta. Mela, issa naqra. Ħjar taqraħħom li għax jew ktibhom li skuri. Skużawni imma l-vista dawn mhux jippermetti li naqra. Mela baqa' 7 postijiet għall-Konservatorju tal-Isqof, 16 għal Laura Vikuna, ġifieri barra tal-lum ikun baqa' 16 oħra.
11 għal St. Teresa ġewwa Kerċem, 9 għal St. Francis Victoria u 11 għal St. Francis in-Nadur. Ġifieri dak li jkun illum mhuwiex it-tmiem tal-postijiet dak li jkun jieħu sehem fil-polza l-oħra u jkun jista' jagħżel skont ir-riżultat tal-polza ikun jista' jagħżel waħda minn dawn l-iskejjel dejjem skont kif jiġi il-qudiem u kemm ikun baqa' postijiet meta ikun imissu huwa sewwa. Prattikament din hija l-informazzjoni li xtaqt naqsam magħkom. Issa ngħaddu għall-polza aħna għandna l-5 ismijiet ġo din il-kaxxa żgħira li ħantellawhom il-5 li huma waħda wara l-oħra. Ntellaw waħda naqraw l-isem tarawh u tisimgħuni u hekk tkunu tafu min tella l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-ħames. Tista' tiftaħ il-kaxxa u nimxu tajjeb. Wara li intellaw dawn il-polots, intom inċemplu lil dawk li jiġu fuq quddiem. Ekku għandna l-ewwel polza li għadha kif infetħet issa. All right. Taġġis. Mela. Kontra. Ma d-dawl ħażin ħafna llum taqa. Qiegħed bla nuċċali. Skużawni nies qed nippretendi li naqra u m'għandix nuċċali f'għajnejja. Issa ndunajtu tinwaħħal fid-dawl. Tajjeb, sorry. 0139 huwa ta' Borġ Amelia. Borġ Amelia 0139. It-tieni post huwa ta' 0214 Spiteri Noa. Spiteri Noa. Tielet post huwa issa. Okay. Il-tielet post huwa ta' 0168 Formosa Winston. Formosa Winston. Il-raba post huwa ta' 0095 Spiteri Jade. Spiteri Jade. U il-ħames post huwa ta' 0018 huwa ta' Cini Beppe. Cini Beppe. Ekku. Se nerġa' naqra r-riżultat kif ġew. All right. Grazzi. Mela, li għandna l-ewwel post ta' 0139 ta' Borġ Amelia. It-tieni post ta' Spiteri Noa 0214. It-tielet post huwa ta' Winston Formosa 0168. Ir-raba post huwa ta' Spiteri Jade 0095. Il-ħames post huwa ta' Cini Beppe 0018. Dak huwa riżultat ta' din il-polza ta' bejn dawn il-5 applikanti. Issa ħanċemplu lil min ġie l-ewwel u nikkonfermaw li jixtieq li jattendi t-tifel tiegħu jew it-tifla naħseb l-ewwel waħdija tifla tkun tista' tapplika għal tikkonferma l-reġistrazzjoni tagħha għal Laura Vikuna ġewwa l-Asri. Ekku, tinċemplu propju bħalissa, nistennew ftit. Tamaw li ma dal-proċess ma jdumx u nikkonkludu mela. Mela, badna ma Mrs. Borċaw li għedha fuq. Iva. Ora, bonġu, sinjura. Bonġu, segwejtna, all right? Tajjeb, naħseb ukoll insejt ngħidilkom jien li konna daqsxejn ta' delay, fis-sens li trasmissjoni ta' għandkom ftit wara u meta nċemplu allura nċemplulkom u ntkom tkunu għadkom qed tismawni qed ngħid affarijiet li nkun għad qabel tajjeb.
Inti taċċetta li t-tifla tiegħek tibda tattendi l-awra vikuna ġewwa l-Asri? Iva. Grazzi, Sinjura, mela inti t-tifla tiegħek irreġistrata ġewwa l-Asri. Nirringrazzjawk u nawgurawlek ta' thank you. Thank you. Issa ħanċemplu l-minġi t-tieni post. Fit-tieni post għandna lil Noa Spiteri qed inċemplu bħalissa kif għattilkom probabbli intom għadkom tisimgħu id-diskors li sar qabel ta' minħabba delay li jkun hemm fl-internet. Nitla nistennew ftit u dalwaqt ikollna it-telefonata wkoll. Nistennew ftit ieħor dalwaqt inkunu magħkom. Ekku tinċemplu propju bħalissa lil mama ta' Noa Spiteri. Ekku badnija propju bħalissa u dalwaqt tkun magħna fuq il-linja. All right. Hello, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, segwejtna, Sinjura, all right? Iva, grazzi. Mela, konferma li t-tifla tijak, it-tifel, Noa jibda jattenti l-awra vikuna l-Asri, tikkonferm. Grazzi, Sinjura. Grazzi ħafna. Grazzi tal-li segwejtna, Sinjura, grazzi tal-parteċipazzjoni tijak. Mela, all right? Thank you. Issa ħanċemplu l-tielet persuna l-papa ta' l-mama ta' Winston Formosa li issa nċemplula u naraw x'inhi l-għażla tagħha. Nfakkar li l-aħħar tnejn se jieħdu sehem ukoll fil-polza tal-għażla fil-polza li jmiss ta' bejn mal-oħrajn għax postijiet għad baqa' oħrajn tajjeb. Jista' jkun li jkollhom anke ċans li jattendu wkoll ġewwa l-Asri barra jew xi oħra mill-iskejjel tal-Knisja li hemm ġewwa Għawdex. Okay. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, irnexxilek issegwina, Sinjura. Iva, taj. Grazzi. U grazzi tal-li kontu ma anke nhar il-ġimgħa ta'. Mela, inti għal Winston tajjeb li jibda jattendi l-awra viku? Tajjeb, grazzi. Mela inti tikkonferma li Winston se jibda jattendi l-awra vikuna. Grazzi, Sinjura, il-ġurnata tajba. Grazzi. Mela, hekk għandna l-konferma li daw 3 postijiet intlew minn Amelia Borch, Noa Spiteri u Winston Formosa. U it-tnejn l-oħra issa jistgħu jieħdu sehem ukoll fil-polza li kif għattilkom ħassir fl-24 ta' Marzu u mal-oħrajn jkunu jistgħu jagħżlu skont ir-riżultat tal-polza u skont il-postijiet li jkun baqa' fl-iskejjel dakinhar. Nirringrazzjakom tal-kollaborazzjoni tagħkom li naqadtu magħna u nawguralkom minn qalbi. Grazzi wkoll it-tim ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja, lill-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja f'Għawdex u anke lit-teams tal-Kurja tal-Komunikazzjoni u anke tal-Media Center. Grazzi lil kulħadd.